Mela, sinjuri, ir-rebbieħa tal-Grand Prix tal-ewwel edizzjoni ta' Melodija Maġika imur għand il-kantanta Teja Gawci. Il-kanzunetta jiena ikollos. Il-kompożitur huwa Augusto Cardinali. U l-awtriċi hija Ingrid Bella. Proset, brava. L-awtur huwa Emil Kalleja Baylis, kompożitriċi Danica Muscat. Signori, il-kazzetta Accepted Gail Attard. Marco De Bono, Emil Kalleja Baylis, il-kantant rebbieħ għal-Melodija Maġika 2017 huwa Freddy De Bono. Melodija Maġika 2018. Fil-livell awtur Paul Kallus, il-kanzunetta Illużjoni tkanta Xezej Grima. Zazu, x'kien li wassal biex iparta tfer normali ma' pjaċir artifiċjali. Forsi l-għazla xejna lija li ġib maħal kumpanija u minn flok taħt qalbek ma tal-ġewa fortubat li ġabit ġewa għalmu dan jisma jisawa nerġa' tibda fuq hobbok etibati u minn flok ftaħt qalbek ma tal-ġewa fit-tuqbat li ġabit newa għadmu dan jisma jisewa terġa' tibda fuq mill-qir hemm għajnuna u l-imħabba jerġa' l-moħ jisib nisir Grazie. Sinjuri, intukom lejla tajba, u nilqawkom magħna għal 5 edizzjoni ta' konkors Melodija Maġika imtella minn LEL Entertainment taħt direzzjoni ta' Alison Gomez Blanco.
Għamek ftaħna b'xezni grima li sena li għaddit kienet ir-rebbieħa tal-konkors kantat il-kanzunetta Illużjoni li kella mużika ta' Philip Vella u Alison Ellul b'lirika ta' Paul Kallus li xezni nerġgħu narawha aktar tard il-lejla. Se jkonna x'nisimgħu, se nisimgħu xina nas minn 27 kantant u kantanta li se jkantaw kanzunetti oriġinali bil-Malti imqasmin f'erba' kategoriji u jiddependi mill-etajiet li jkunu maqsuma fihom dawn il-kategoriji. Il-ġurija li għandna qoddimna se tkun qed tivvota fuq il-kompożizzjoni, fuq il-lirika, il-vuċi u l-interpretazzjoni tal-kantant u tal-kantanta. U allura sinjuri tuhom ċabċipa kbira għax għandhom ħafna x'jisimgħu il-5 membri tal-ġurija tagħna. Ftit informazzjoni, l-ewwel membru tal-ġurija, Dr. Ingrid Vella li hija inġiniera u manager fir-riċerka fl-Università ta' Malta, ilha minn tkun tikteb taqbiliet, stejjer osra u lob bil-klim. Kienet kitbet interessanti li kienet kitbet il-lirika tagħha għall-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival, Melodija Maġika, meta kitbet Jien għandi kollox, li rebħet il-Grand Prix tal-festival. Minn dakinhar Ingrid baqgħet tikteb u għandha għatta kompożizzjonijiet fosthom għall-Anja tal-Poplu u għall-Konkors Indipendenza. Il-kanzunetti ta' Ingrid interessanti illi huma kollha bil-Malti għaliex tħoss illi tista' tesprimi ruħha aħjar meta tikkomponi jew tikteb bil-Malti. Infatti din l-għoża waslita biex tistudja l-Malti l-Università u l-imħabba l-kanzunetti waslita biex tibda wkoll titgħallem il-mużika. Proset, ma nistax nara bid-dwar, proset kbira il-Dr. Ingrid Vella. Il-membru tal-ġurija l-oħra, Martis Grek, li ilha fix-xena mużikali għal dawn l-aħħar 20 sena, rebbieħa ta' diversi song festivals u hija wkoll kantanta fi musicals, operettas u konċerti oħra bħal pereżempju kanta Napoli u Voices. Kienet ukoll mistidna fl-Italja u l-Belġju u f'diversi attivitajiet madwar Malta. Għal Martes il-mużika it-tija ferħ ġenwin u sodisfazzjon uniku u lejla naħseb għandek fejn tħoggos għax ħanisimgħu ħafna mużika sabiħa u se naraw ħafna kantanti bravi. Jiena ltqajt magħhom ġewwa u vera eċitati u vera lejla għandna biex nieħdu gost. Għandna lil Mark Lorenz Zammit li huwa ġurnalist, awtur, preżentatur, forsi nafu l-aktar fil-programm. Xarabank kiteb il-kliem u l-mużika ta' diversi kanzunetti għal kompetizzjonijiet mużikali fosthom il-kanzunetta Il-Pinna li kienet rebħet il-Festival Indipendenza tal-2018. Interessanti li Mark forsi ma tafux jiena skoprejta l-lejla. Kiteb u pubblika żewġ kodba għatfall u kiteb ukoll musical bil-Malti, il-musical ta' Dun George. Kienet l-ewwel produzzjoni li fawdex illi tellet live kollha kemmi u oriġinali u mtella kollha miż-żgħażagħ. Qed ngħid biżejjed. Interessanti li apparti fawdex ċoħe bil-Malti, tellet ukoll bit-Taljan u saret live ma' grupp ta' żgħażagħ Taljani barra minn Malta. Marku Għawċi għandu 27 sena, iggradwa fil-medja u l-Malti mill-Università ta' Malta. Imbagħad se morru fin-naħa l-oħra tal-mejda għandna lil Ben Purple illi ilu jdoq u jkanta għal dawn l-aħħar 13 il-sena. Il-kant ma kienx mill-bidunet li l-passjoni tiegħu meta imma sar meta għala 18 il-sena ilu ħafna xorta. Iħobb isajjar, iħobb l-annimali speċjalment il-kelb tiegħu illi jismu Charlie. Meta tħares lejt taħsbu li wasserju, però fil-verità mhuwiex hekk. Ben kompla jżid il-fama tiegħu meta rajnieh Fax Factor, konna naraw kull nhar taħat dejjem idoq il-kitarra u jkanta live u baqa' dej sas-serata ta' qabel il-finali u lejla qiegħed hawnhekk magħna bħala ġurat. Il-Matthew Grek li gradwa fil-perizja u l-kostruzzjoni bħala draftsman ta' 7 snin beda t-talim mużikali ġewwa l-Iskola tal-Mużika Johann Strauss wara sentej għażel il-kurunetta bħala l-istrument jew kompla jistudja sakemm kiseb diploma LCM minnu mitra tal-mużika jafsew. Xi tfisser infatti imbagħad wara dan il-pass beda jikkomponi l-ewwel marċi tiegħu fosthom il-marċ Andrelo. Kiteb diversi marċi matul is-sena jagħti semu f'diversi programmi li jittellaw f'Malta u Għawdex. Interessanti, ma nafx jekk sajtux issegwu ukoll waqt Wonderland by Night.
fost il-ħafna serati oħra. Apparti hekk, apparti li huwa l-assistent surmas tal-għaqda Madonna tal-Grazzja banda San Mikil, Matthew huwa wkoll għallim ta' sessjoni tar-ram tal-banda San Ġiljan kif ukoll dik ta' Pawla. Tajni ftit informazzjoni, naħseb li għanna taħlita tajba ħafna ta' ġurati, ġifiri missejna ħafna qosma. Nistgħu ntuhom applaws tal-aħħar, ħalli niġu biex nibdew. Se nibdew b'kategorija A li hija kategorija li fiha jieħdu sem kantanti bej 6 u 8 snin. Sinjuri, għamana l-ewwel 5 kantanti, Martina Ċantar bil-kanzunetta Nemmen. Chesney Mangione li tkanta l-kanzunetta Ajud, Alaja Cini li tkanta l-kanzunetta Black Wheat, un bat Cassidy Gauci li tkanta Mil-Fond tal-Qalb u Solange Farrugia bil-kanzunetta Angeli Tasmawit. Signori, kategorija A.